Minn ġbejniet sa stuffat tal-fenek u mill-ħaruf sal-għasel Malti. Dawn huma biss ftit mill-prodotti tradizzjonali li se jkunu esebiti fi Pjazza San George fil-Belt fit-tmiem il-ġimgħa li ġej għal Valletta Local Food Festival 2026. F'din iċ-ċelebrazzjoni tal-wirt kulinari Malti se jkun hemm ukoll kokijiet ikewsu diversi riċetti tradizzjonali Maltin li se jagħtu toma tal-ikel tradizzjonali Malti. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Jason Mikallef qal li din l-edizzjoni hija l-akbar waħda qatt organizzata s'issa, tant li din is-sena l-edizzjoni mxiet lejn Pjazza San George minflok il-barrakka ta' fuq fejn kienet saret is-sena l-oħra. Din hija festa mhux festa tar-raħal, imma festa kbira kulinari ta' gastronomija, prodotti lokali Maltin li kburi ħafna immens għaliex il-kwalità u l-standards li qegħdin jilħqu l-produtturi Maltin u issa qegħdin tuhom ukoll din l-opportunità li jesebixxu x-xogħol tagħhom. Il-produzzjoni tagħhom fil-kapitali ta' pajjiżna tagħmilna kburin ħafna. L-attività hija organizzata jitfit mal-Aġenzija tal-Ikel li fi kliem il-kap eżekuttiv Brian Vella se servi ta' vetrina l-gastronomija Maltija. Xaw nisbaħ mill nipromovu l-ikel propju ġewwa l-qalba tal-kapitali tagħna. Hawnhekk it-turisti għaddejjin iżuru l-Maltin ukoll u qed nagħtu opportunità lil dawn l-eżebituri, produtturi Maltin madwar 20-25 li qegħdin jippromovu l-ikel tagħhom hawnhekk. Il-Ministru għall-Kultura Malcolm Paula Ġużgalja spjega li flimkien mal-bandiera Maltija u l-sin Malti l-ikel Malti huwa parti mill-identità nazzjonali. Il-Ministru Ġużgalja għalli permezz ta' attivitajiet bħal dawn il-kultura Maltija tkompli titqarreb viċin in-nies. Tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jinvesti biex il-kultura tkun aċċessibbli għal kulħadd. Il-Valletta Local Food Festival 2026 huwa bla ħlas u miftuħ għal kulħadd.